Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici żar il-proġett ta' restawr li għaddej bħalissa fuq it-Torri Vendôme, magħruf ukoll bħala t-Torri ta' Qrajten f'Marsa Xlokk. Dan it-torri storiku huwa wieħed minn 4 torrijiet mibnija fl-1715 sal-1716 mill-Prijur ta' Franza Philippe de Vendôme li kien insista fuq il-ħtieġa ta' iktar difiża madwar il-kosta tal-Gżejjer Maltin. It-Torri Vendôme f'Marsa Xlokk huwa wieħed mill-isbaħ ġawwar patrimonjali li hawn f'dan ir-raħal sabiħ. U kienet ilha x-xewqa tal-Kunsill Lokali li dan jiġi rrestawrat. U fil-fatt beda l-proċess ta' restawr li mhix ġimielu u qed naraw li d-Direttorat tar-Restawr u l-Preservazzjoni jintervjenu biex dan il-post jirritorna lura għal ġawra li kien fi żmien. Il-perit inkarigata mix-xogħlijiet tat-torri Adrienne Bonnici qalet kif ix-xogħlijiet tar-restawr jinkludu tindif tal-faċċati kollha, kif ukoll tneħħija ta' imsiemer u interventi żejda, tikħil ta' fili b'taħlita bbażata fuq il-ġir, tibdil ta' ġebel deterjorat, tiswijiet żgħar tad-defun fuq il-bejt, restawr tad-defun tas-Superior Slope u rikostruzzjoni ta' partijiet neqsin jew deterjorati. Id-Dipartiment tar-Restawr u Preservazzjoni diġà lesta d-dokumentazzjoni kollha u kiseb il-permessi meħtieġa mill-awtorità tal-ippjanar. Bħalissa wara tlestija tal-scaffolding beda t-tindif tat-torri u l-irfid tal-faċċata li tħares lejn in-nofsinhar.